Il-paga tal-eks kap eżekuttiv tal-Avim Malta, Chris Perigin, qed qajjem l-irwiefen fil-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. Il-gazzetta Illum tal-Ħadd irrapportat kif il-paga ta' Perigin hija waħda sigrita u l-Partit Nazzjonalista ma ċaħax li Perigin se jirċievi mal-65,000 euro. Diversi attivisti u partitarji, speċjalment dawk tal-fazzjoni tal-eks kap Adrian Delija, qegħdin jistaqsu minn fejn ġejjin dawn il-flus. Dan fl-isfond tal-qagħda finanzjarja imwiera li għadu jinsab fiha il-partit u issa ġie ingaġġat Perigin biex imexxi l-kampanja tal-kap bħalma kienet ġiet ingaġġata Caroline Muscat tat-Times fi żmien Simon Busuttil. Ta' Delija qed jistaqsu bosta mistoqsijiet dwar minn fejn ġejjin il-flus. Fost dawn hemm il-Kunsillier Nazzjonalista fir-Rabat, Alan Said, li qal 65,000 euro. Minn fejn se jiġu l-flus? F'din l-ewwel ġimgħa li tħabbar li Perigin se jimxi mill-Avim Malta għal Partit Nazzjonalista mhijiex l-ewwel kwistjoni li qamet. Dan hekk kif il-ġimgħa l-oħra One News vela kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech kien konstrett jiltaqa' mal-ħaddiema tal-partit f'laqgħa urġenti wara li qam rebus mal-aħbar li dak li jrid jalaq il-midja nazzjonalista se jkun qed imexxi l-kampanja tal-partit. Fl-aħħar sigħat ukoll meta ħarġet iċ-ċifra tal-paga li se jkun qed idaħħal Perigin, l-istess Perigin beda jħeġġeġ lin-nies jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom lill-Partit Nazzjonalista.